Chiara sa tkanta Idejja it-tnejn. Mużika Jason Kassar, kliem Sani Akulina. Chiara, saqftit idejja? Jiena naf li inti s-suq. U qalu li inti s-suq tajjeb ukoll. Bizdarba inti kont edha għaddejja meħdej l-Università bil-karozza tiegħek qed issuq int naturalment ma' sħabek. F'daqqa waħda inti inżil ġo gandot. Insomma, ejja ngħidu li l-gandot ħalli riġlek fin-nofs. Mhux inżilti. Iva, u mbagħad x'ġara jidilna ġara. Mbagħad welet il-karozza, ma tgħinx noħorġuha. Kellhom joħorġuh bibi minn ġol karozza, rfajnija u kien nadal flint. Erfajtuha u komplejtu seri. Tajjeb ukoll. Idejja it-tnejn. Chiara. Niġu issa għat 13 il-kanzunetta u fil-fatti għal-kanzunetta ta' qabel l